Maltin u għawċin Familja River of Love mifruxa madwar Malta u għawdex u daw kolla li segwuna ġimma wara ġimma minn pajjiżi differenti Maltin nilqawkom. Il-lejla il-kelma tal-mulej bħal dejjem hija kelma ħajja, imma il-lejla daqs li kieku inti hawn. Għax il-kelma hija ħajja qaddisa midluka bil-qawwa tal-Alla. U fejak inti dil-qaħħa b'qalbek miftuħa tipproduċi fik trasformazzjoni fejqan ħelsin u ħajja ġdida. Għenni tolbu flimkien. Misri għaddis ingrazzjak tal-kelma għaddisa tijak. Kellimni, ħalli l-kelma tijak tinfidli qalbi u għamel minni dak li tritint. Jina lesni l-kelma għaddisa tijak u għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni tal-kelma tijak, infidli qalbi, opera fija il-pjan perfett tijak biex indem sir nixbaħ il-sidi minn glorja għal glorja permezz tal-Spiritu Santu f'isem Ġesu. Morru fil-ktib ta' Salmi, jekk tridu, Salmi 16, fej tgħid bil-Malti tgħidlek: Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek fil-preżenza tiegħek. Hemm il-għaxqa għal dejjem fl-imintek. Bl-Ingliż nippreferija. Tgħidlek: You will show me the path of life, in your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Kulħadd jgħid fil-preżenza tal-Alla hemm il-pjanezza, il-kompletezza tal-ferħ tiegħi. In his presence is my fullness. Il-messaġġ li għandi għalikom illum l-mulej għandu għalikum hija ix-xenna għal-preżenza tal-Alla. Ix-xenna iktar għal-preżenza tal-Alla. Meta Adam u Eva dimbu, ħana nafu li meta Alla krea il-bniedem, il-mara u r-raġel, Ġenesi 1 u 2, Alla ħalaqhom fil-preżenza qaddisa tiegħu. Kulħadd jgħid preżenza. Senza. Ġifieri il-persuna, l-awareness tal-persuna ħdejk. Pre-sense. To pre-sense. Meta Adam u Eva dimbu, l-ewwel ħaġa ma tilfu hija il-preżenza tal-Alla. Ġenesi 3:8 tgħidlek: U semgħu ħoss il-mulej Alla jitlajja fil-ġnien taż-żiffa tal-jum u neħbew Adam u martu minn wiċċ il-mulej Alla qalb is-siġar tal-ġnien. U l-mulej Alla sejjaħ lil Adam u staqsih: Fejn int? Il-mulej qed jgħid lilek illum, lilek li qed tara dal-programm u messaġġ, fejn int? Mingħajr il-preżenza tal-Alla l-bniedem huwa mitluf. Bħalma ħawta tmut jekk toħroġha mill-ilma, il-bniedem toħroġu mill-preżenza tal-Alla imut. L-idea oriġinali tal-kreazzjoni tal-Alla hija li l-bniedem jgħix kontinwament fil-preżenza tal-Alla. Neħħih mill-preżenza tal-Alla, il-bniedem imut. U ħareġ il-bniedem u ħareġ lill-bniedem u qiegħed lill-kerubin in-naħa tal-vant tal-ġnien tal-Eden. U s-sejf tan-nar iżiġġ biex iħarsu
biex ħarsu triq tas-siġra tal-ħajja. Dan meta Alla keċċa barra lil Adam u Eva għaliex il-bniedem midneb ma jistax jgħix jammar fil-preżenza ta' Alla. Min mindu il-waqa tal-bniedem, jekk hemm frażi waħda li inti tista' tiddeskrivi l-Bibja, l-istorja tal-fidwa hija di: Alla dejjem jaħdem biex jirrestawra lura il-bniedem lejn il-preżenza tagħna. Jekk if there's one phrase that you can put the whole Bible in this one phrase is this: God always seeking to restore back men to his presence. Id-dnub ta' Adam u Eva ħareġ lili u lilek mill-preżenza tal-Alla. Imma l-obbedjenza tat-tieni Adam Ġesu irrestawrana lura lejn il-preżenza tal-Alla. Fit-Testament il-Qadim naraw ħafna drabi stejjer, eżempji fejn nies li kunu Alla jkun sejjaħ, kemm bħalma nafa l-Bibja tgħidilna li Alla sejjaħ bosta, imma mhux kulħadd irrisponda lura. Many are called but few are chosen. Imma naraw stejjer fit-Testament il-Qadim fejn temporanjament il-preżenza tal-Alla kienet ġiet irrestawrata lill-bniedem, imma dejjem temporanjament. Ħafna mid-drabi dawn huma nies kważi ċertu kwalitajiet issibhom f'kull wieħed minnhom, inkluż mara jew raġel, li kienu nies li fitxew lil Alla. Fitxew lil Alla. Nies li xxenqu għal Alla. Nies li fitxew li joġbu lil Alla. U Alla premjom billi ħallihom jagħmlu jew jimxu fil-preżenza tiegħu temporanjament. Issa, għal min jistudja l-Iskrittura bħalissa qabel jgħid imma aħna imma Alla kullimkien. Kemm nintaqa' ma' nies insara, kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, rebellużi, denominazzjoni oħra dik, kristjani rebellużi, li jgħidu lek hekk ara, jien m'għandi bżonn niġi river of love biex inħoss il-preżenza tal-Alla. Vera u mhux. M'għandi bżonn imur il-Knisja biex inħoss jew nimxi fil-preżenza tal-Alla. Vera u mhux. M'għandi bżonn naqra l-Bibja biex inkun fil-preżenza tal-Alla. Vera u mhux. Għaliex fil-Bibja jissemmew 3 livelli tal-preżenza tal-Alla. Ok? Kulħadd jgħid 3 livelli tal-preżenza tal-Alla. Hemm dak li jgħidulu l-omnipreżenza. Jiġifieri għax Alla huwa kullimkien, sewwa Alla huwa kullimkien, tistejjaħ l-omnipreżenza tal-Alla. Jiġifieri ħantikom eżempju. Bħalissa Paċeville hemm il-preżenza tal-Alla. Bħalissa fil-ħwienet tal-istribtis hemm il-preżenza tal-Alla. Bħalissa fil-Black Mass hemm il-preżenza tal-Alla. Jiena naf nies li twildu minn ġdid u taw ħajjithom il-Ġesu fuq id-dance floor. Kull xaq ta' ġisimhom jidher. Kif setgħu jsejħu l-eżam tal-mulemi? Għax hemm dik li tissejjaħ l-omnipreżenza tal-Alla. Alla
tista' sejjaħlu minn kull imkien, għax minn kull imkien jiżimek. Qed tifhmu? Imma għax salvajt fid-disko jew għax inti tlab talba fil-kamra waqt li qed tillabhom, ġi għandek kompli tagħmel hekk. Dak li jgħidulu omnipresence, l-omniprezenza tal-Alla, teżisti mingħajr ma ħafna jirrikonoxxu li teżisti. Jiġifieri Alla, il-preżenza tiegħu qiegħda kull imkien, fil-waqt li ħafna il-maġġoranza tan-nies fid-dinja jistgħu jkunu mhuwiex aware li Alla qiegħed hemm fl-omnipreżenza tiegħu, tifhmu? Imma mhux qed jesperjenzaw il-manifestazzjoni tal-preżenza tal-Alla. Il-manifestazzjoni tal-preżenza tal-Alla iġġib il-bniedem aware, konxju tal-Alla. Il-preżenza tal-manifestata tal-Alla iġġib il-bniedem aware tal-preżenza tal-Alla u tqajmu spiritualment għal-verità u għal-realtà biblika. L-isfortunati jiena kien fil-mulej kważi 30 sena. Inni fil-ministeru xi 27 sena. Niddispjaċini ngħid, dispjaċini li bosta Kristjani tant draw li imorru knisja, komunità, sejjela li trid, xirka, għaqda, fellowship, mingħajr qatt ma jistennew jew jippretendu li ħajjesperjenzaw il-preżenza manifestata tal-Alla. Jiġifieri, fl-esperjenza tiegħi il-maġġoranza tal-Kristjani daħlu f'ċertu mode ta' kontent li mort il-knisja, smajt omelija u tlaqt il-barra. Dak mhuwiex il-Kristjaneżmu li Kristu kellu f'moħħu meta bena s-saltna tiegħu. U meta qalilhom il-bibien tal-infern ma jistgħux jelbu il-knisja tiegħi. Dik mhux il-knisja li Kristu kellu f'moħħu. Jiġifieri, ħafna Kristjani imorru postijiet, xirka, binja u jidħlu mod u joħorġu l-istess. Għaliex il-bniedem ma jitbiddilx bl-omnipreżenza tal-Alla. Kieku hekk, kieku d-dinja hija ġenna tal-art. Allura għal dawk li jgħiduli għandi bżonn niġi River of Love biex infiq. Ħanejdu hekk, ma tantx naf postijiet bħal River of Love ġo Malta. Imma jekk mhux River of Love, bħalu jew aħjar. Għaliex postijiet bħal River of Love li f'Malta ma tantxaw huwa post fejn jiġi molli Ġesu igglorifikat il-kelma mxandra bla kantunieri u jiġi moti spazju għal Ġesu Kristu ħaj. Mhux Ġesu Kristu biss tal-istorja, imma Ġesu Kristu li jikkrealek ħajja ġdida. U tista' tesperjenzah, mhux tisma' biss fuqu. Erħilu li għawra x'ma taħstaj knejjes li laqqas biss fuqu ma tisma'. Tisma' fuq ommu, fuq tsija, fuq il-kuġini u r-razza dradika. U laqqas biss tisma' fuqu, dik storja oħra. Kulħadd jgħidli warajja, il-Kristjaneżmu huwa kollu mill-bidu sal-aħħar sopranaturali. Kristjaneżmu pur ma fih xejn naturali. L-unika ħaġa li fih naturali huwa int. U anke hemmhekk debatable, għax hekk imwieled minn ġdid laqqas bajt naturali biss. Fil-ktieb ta' Esodu, morru 33. Esodu 33.
inħobb ħafna dal-messaġġ, ħafna dal-passaġġ speċjalment. Morru għaxruħ Esodju 33. Kulluħ, qabdu vers naqruħ tal-ġenna Esodju 33. Min vers 12. Mosè kellem il-mulej u qallu ara int qedli talla lil dan il-poplu u ma qlix lil min sa tibgħat miegħi u int qed jien nafek bismek u int sibtu koll ħnina f'għajnejja. U issa Mosè jgħid lil Alla, jekk jien tassew sibt ħnina quddiemek, għallimni trqatek biex narfek u nsib ħnina quddiemek, qisu koll li dan il-ġens u l-poplu tiegħek. U l-mulej wieġeb, il-preżenza tiegħi tiġi miegħek. Imma kienet jitkellem għall-omnipreżenza? Le, għall-preżenza tangibbli manifestata. U nserraħlek rasek u qallu jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna, ittella nix minn hawn. Għax jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna, kif se nkun naf jekk sibx ħnina quddiemek jien u l-poplu tiegħek? U jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna u inti timxi magħna ninħażlu jien u l-poplu tiegħek mill-popli l-oħra kollha li nsabu fuq wiċċ l-art. Jiġifieri, x'differenza ħajkun bejn il-poplu u l-poplu l-oħra kollha tad-dinja jekk mhux il-preżenza tiegħek li ħadam id-differenza. Smajta di aħwa. X'jagħmel il-poplu talla differenti mill-poplu kollha talla tad-dinja? X'jagħmel il-poplu vera talla tasaltna? Tasaltna fejn is-sultan ħaju jimxi magħhom meta jagħtuh iċ-ċans. L-ebda reliġjon oħra fid-dinja, għalkemm il-Kristjaneżmu mhux reliġjon bħalma tafu mija relazzjoni ħajja ma' Kristu, ma jistgħu jesperjenzaw jew jistgħu jikklejmjaw il-preżenza tangibbli tal-Alla magħhom. S'issa ngħidilhom magħhom. Mela jekk il-Kristjaneżmu jibqa' biss Kristjaneżmu ta' teorija, kull bet topprovdi lid-dinja huwa reliġjon oħra, x'hektar. That's it. Post ieħor. Bini oħra. Mosè qal il-mulej ħallini nitolbok nara l-glorja tiegħek. X'qallu mhux ħallini nħoss, jew ħallini nemmen li hemm, ħallini nara. Tiftakar f'Mattew kapitlu 11 minn vers 1 sa 10. Id-disċipli ta' Ġwan il-Battista ġew fuq Ġesu. Qalulu dak kliem bej wieħed u ieħor. Qalulu ejdinna jekk intix dak li kellek tiġi mibgħut. Ħalli ngħidulu Ġwanni. Sewwa? U Ġesu qalulhom morru u għajdu li Ġwan il-Battista x'qed taraw. Mhux xomelija sabiħa smajtu. Sa tajjeb, grazzi bulej għall-omelija żbieq. Imma l-omelija ma tbiddel il-ħadd. Il-preżenza tangibbli tal-Alla tbiddel il-bniedem. Lid-dinja mhix ħadd tifhimha. Id-dinja mhix ħadd tifhimha. Għax il-preżenza tal-Alla mhix għad-dinja. Il-preżenza tal-Alla hija l-poplu li jfittex u jixxenna għal Alla. Għalhekk il-Bibja tgħidlek draw close to God and He will draw close to you. Issa jekk toħodha mill-lat omnipreżenza m'għandek għalfej tersaq lejn la għal xejn xi ġajedem, imma tersaq lejn Alla bil-ġuħ tixxenna għalih. Alla huwa attirat għal ġuħ f'qalbek għalih. Issa moħħhom jekk inti sodisfatt b'viżitazzjoni minn Alla, qatt minti ħad ixxennaq biex ikollok il-preżenza kontinwa miegħek tal-Alla. Jiġifieri, if you're satisfied with God's visitation, you will never hunger for God's occupation.
Hemm 3 livelli tal-preżenza t'Alla. Kulħadd jgħid 3 livelli. Mela waħda, l-omnipreżenza t'Alla tfisser li l-kreazzjoni t'Alla, kull imkien fil-kreazzjoni tmur fejn tmur, Alla il-preżenza tiegħu qed hemmhekk. Meta jiena kont għadni l-Amerika, jiena meta kont għadni kif tajt ħajt il-Kristu u sirt dak kif jgħidulu bl-Ingliż a radical witnessing machine. Ġieli rajtu radical witnessing machine? Kif jien tajt ħajt il-Kristu, nisfen u nevanġelizza. U kont immur id-disko u nevanġelizza lin-nisa. Xi waħda minnhom nabbija wara wkoll, noħodha kafè. Kont għad kelli licenzja, kont għadni single. Anyway. Imma li għani prevantijom il-ġesu, mbagħad nabbihom. Imma parti mit-ċajd, vera ma, kont imur id-disko u nitkellem fuq Ġesu. U mhux l-ewwel darba fid-disko kienu jitolbu miegħi biex jagħtu ħajthom lil Ġesu. Xi sentej iktar xi 4 snin ilu. Xi 4 snin ilu mort il-Gżira, ħassejt fl-ispirtu tiegħi li għandi mmur sa Gżira. Il-Gżira testa fara t-Street. Issa, jekk Alla ma jibgħatekx tmurx. Bis-sedatni li. ċertu postijiet, make sure that you are sent, not just went. Imma ħassejtni li mmur, għandi mmur. U tlabt qabel ovvjament biex niġi nipproteġi qalbi u nipproteġi għajnejja. U kien hemm xi 2 minnhom fit-tieqa. Imma vera hekk ħassejt għalihom bħal ma tgħid inti. Li ma tifla titla b'xi ammirazzjoni kemm nixtieq insir prostituta l nikber. U tajthom il-Ġesu. Taf li talbu miegħi. Taf li kien hemm żmien waħda minnhom damet tiġi l-fellowship. Kif sabet il-Ġesu di? Prostituta. Ġesu qed ifittex qalb. Ġesu huwa qrib lejn dak ta' qalbu maqsuma. Ħadd ma jqum filgħodu u jgħid kemm nixtieq ikolli karriera ta' prostitut jew prostituta. Jekk ma jkun hemmx ħafna weġġat. Ngħidilkom daw l-eżempji għaliex f'daw in-nies Alla huwa hemm preżenti lest jidħol fil-qalb. Imma bli jibgħat lilek jew lili biex inti bil-kelma tal-fidi titriggerja il-preżenza t'Alla. Fl-Iskrittura tgħid fis-Salmi 139, 139. Titkellem fuq l-omnipreżenza t'Alla li tmur fejn tmur. Isma' vers 7. Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla' fis-smewwiet hemm int. Jekk nimtett f'iħl-art intemm ukoll. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-seb ħummur nammar fitru fil-baħar. Hemm ukoll tilħaqni dejk u taqbadni l-leminija tiegħek. Jekk ngħid ħaneħbin id-dlam ħajkun lid-dawl lejl madwari. Anqas id-dlam ma hu dlam malik. Il-lejl jiddi bħan-nar. Id-dlam bħal dawl għalik. Ġeremija 23, 24. Jaqgħu jien Alla fil-qrib biss, oraklu tal-mulej, mhux ukoll Alla fil-bot. Jista' bniedem jistaħba mill-moħbijiet fil-moħbijiet u jien ma narax. Oraklu tal-mulej, ma nimlix jien is-sema u l-art. Alla vera qiegħed kull imkien. Però ma jfissirx li għax Alla qiegħed kull imkien ħajsiru l-mirakli, kull imkien ħajnħelsu n-nies, kull imkien ħajfiqu. Jiġifieri le, vera li Alla qiegħed kull imkien, imma mhux kull imkien ħadfiq. Għax mhux kull imkien hemm il-preżenza tanġibbli manifestata t'Alla. U ħafna drabi fl-Iskrittura biex il-preżenza t'Alla tiġi attivata, irid ikun hemm
il-kelma u l-Vanġelu mxandar. Mhux il-Vanġelu nofs il-Vanġelu, il-mirakli mhux għallum. Jekk hemm xi knisja bħala tmur hemmhekk aħrab minn hemm. Dak huwa Vanġelu fals, mhux il-Vanġelu li pridka Kristu. U laqqas il-Vanġelu li pridkaw l-Apostli u d-disċipli. Mela, hemm it-tieni preżenza dak li jgħidula il-preżenza fik. Issa moħħom hawn, il-preżenza omnipreżenza hija ma' kulħadd, imma l-preżenza ġewwa mhix ġew kulħadd. Il-preżenza ġa min qiegħda, il-preżenza talla. Flati qiegħda, il-preżenza talla f'edhom qiegħda? Le. Fil-Buddisti il-preżenza talla qiegħda? Le. Fil-Musulmani il-preżenza talla qiegħda fihom? Le. Iħobbhom Alla? Iva, imma l-preżenza talla qiegħda fihom? Le. Il-preżenza talla qiegħda biss f'min huwa mwieled mill-ġdid. Daw kollha li għemnu fih lilhom tom id-dritt li jsiru iwlied Alla li twildu mhux mill-ġisem jew mir-rida tal-bniedem imma twildu mill-ispirtu t'Alla. Ġwanni 1:13. Mela kull minnu bwiss ta' Ġesu Kristu mhux reliġjuż u laqas għax imur jeħlisa, u laqas għax jiġi l-erba' u l-fellowship. Tkun verament imwieled mill-ġdid ikollok l-ispirtu t'Alla jammar fik. L-Iskrittura tgħidlek, Skrittura ħafna minnkom tafuhom daw imma ħanejda dawk li intkom ġodda u ma tafujiex. Jew ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispirtu Santu li l-Kristjani qed jgħid mhux kulħadd. Li jinsab fikom, jammar fikom, li għandkom minn Alla ma tafux li intom minnhom xtaqkom infuskom. L-ewwel Korintin 6:19. Amen, l-ewwel Korintin 3:16. Ma tafux li intom tempju tal-Alla u l-Ispirtu tal-Alla jammar fikom Kristjani. Mela l-Ispirtu tal-Alla dik hija t-tieni livell ta' preżenza. Mela kulħadd jgħidi warajja kull minu għamwilet miġdid, kull minu Kristjan ġenwin biss, għandu l-prezenza d'Alla tammar fih. Dik hija t-tieni livell ta' prezenza. Amen? Issa ħammuru għat-tielet livell ta' prezenza. Issa di li jgħidula il-prezenza fuqek, jew l-anointing, id-dilka tal-Ispirtu Santu jgħidula. Infatti hija l-isem li aħna nieħda minnu Kristjani. Kristjan tfisser midluk bil-qawwa tal-Ispirtu t'Alla. U ħafna Kristjani m'għandhomx qatra qawwa t'Alla. Għandhom teorija u m'għandhomx qawwa t'Alla. Il-manifestazzjoni l-anointing hija biss għan-nies li huma imxenqa u bil-ġuħ għal Alla. Il-manifestazzjoni tal-preżenza t'Alla, il-preżenza mirakoluża u soprannaturali t'Alla hija biss għan-nies moħħkom hawn, dawk li huma ikkonsagrati għal Alla. Dawk li huma iddedikati għal Alla. Ma tistax tgħix fid-dnub u fil-qawwa t'Alla fl-istess ħin. Impossible. L-omnipreżenza t'Alla tispjega kif Alla kienet kullimkien f'ħakkatajn fl-istess ħin. Imma l-manifestazzjoni tal-preżenza t'Alla issir tidher. Bniedem jista' jesperjenza, isir aware tagħha. Alla fl-omnipreżenza tiegħu il-kelma tal-libna li Alla jisma' u jaf kull kelma li tajt. M'hemm xejn li Alla ma jafx x'tajt. Alla jaf x'kull ħsieb li jgħaddilek minn moħħu. This is big, għalina. Għax il-moħħna mhux ħajfmu daw. Alla jaf kull ħsieb li jgħaddi minn moħħ il-bniedem.
jekkaw 7 biljuni kważi 8 biljun ruħ fid-dinja, jaf kull ħsieb li jgħaddi kull bniedem dis-sekonda. U bil-maqlub? Wow. Jaf kull intenzjoni tal-qalb. Forsi kelma ma tajdix, imma jaf qalbek. Jaf kull jekkaw 300 ruħaw il-lejla, għaw jaf kull intenzjoni li jawġu qalb, ta' kull qalba. Kollox, mem xejn li jaħrab l-Alla, mem xejn li tista' tistaħbi minn Alla. Anka għal dawk li forsi jgħidu jibżaw jitkellmu mal-Alla, tiġa jaf. Anke jekk tibża taħtaq qalbek mal-Alla, tiġa jaf. Mem xejn jara, imnallek li ma konx nafta. Alla tiġa jaf kollox. Jaf dak kollu li tagħmel sew u jaf dak kollu li tagħmel ħażin. U m'hemmx mument wieħed fejn Alla ma jafx x'inti tagħmel, x'inti tgħid u x'inti taħseb. U x'qed tippjana. Vera meta jgħidu Alla qiegħed kull imkien. Imma mhux vera li Alla jista' jfejqek kull imkien. Għax qabel ma jekk inti tinnota fl-iskrittura, qabel ma jsir fejqan miraklu, manifestazzjoni tal-Alla, xi tip ta' manifestazzjoni tal-Alla, x'jiġri? L-ewwel hemm ix-xandir tal-kelma u l-Ispiritu Santu jaħdem ma' dik il-kelma. Issa moħħkom hawn. Mhux ħaniftaħ ħafna fuq għadi ma ħanejdilkom di. Mhux kull knisja u mhux kull ministru għandhom l-istess dilka u livell ta' dilka tal-Alla fuqhom. Mhux kull ministru għandu l-istess livell ta' dilka tal-Alla fuqhom. Jiġifieri, jekk inti għandek ministri, ħantikom żewġ estremi. Ejna mill-mod għandek ministru tal-Vanġelu u jitpritka l-Vanġelu sa ċertu punt u ieħor. Wieħed jemmen fil-qofol tal-Vanġelu sħiħ ta' Kristu fejqan ħelsin. U l-uħor le. Id-dilka tal-Alla fuq dar raġel ħad tkun limitata. Għax dan mhux qed ixandar il-Vanġelu sħiħ. L-istess għal dawk li jagħmlu kompromessi mal-Vanġelu. Għalhekk inti hawnhekk nagħti glorja lil Ġesu. Jiġu nies li jgħidu li pereżempju jiena mort dik il-knisja. Jew jiena mort għand dak biex jitlob għalija. U ma jiġri xejn. Jiġu għaw jinħelsu u jfiqu. Għaliex? Le tħarsu xlejja u għednikom buċi minn qudiem. It's not about me. Għax id-dilka tal-Ispiritu tal-Alla fuq River of Love hija ħafna differenti minn ħafna postijiet fid-dinja. F'Malta, ħanidwa. Ovvjament fid-dinja wkoll, imma fid-dinja għaw knejjes li huma bħal River of Love u anke aħjar. U jekk hemm aħjar irid inkun bħalhom. Jekk hawn xi ħadd għandu iktar xi ħadd minn River of Love irrid wkoll. Amen? Għax jiena rrid dak kollu li Alla għandu għalija. Amen? Hawn xi ħadd inti li sodisfat? I want everything. Jekk hemm xi ħaġa li għadni ma nafx rridha wkoll. Amen? Jekk hemm xi ħaġa li għad ma skoprajtix, irrida wkoll. Amen? Ħalel, basta fil-kelma tal-Alla u tolli l-Ġesu Kristu dejjem, jiena? Alleluja. Għalhekk inti ismani, għal dawk il-Kristjani jgħidu għax għandi bżonn fejqan. All right, aħna għandna gruppi ta' nies joħorġu fit-toroq jitolbu għan-nies u forsi dawk li ma joħorġux fit-toroq, pereżempju l-bieraħ jiena għatex kemm evanġelizzajt. Nitolb ma' nies. Dil-ġimgħa mort showroom tal-karozzi partikolari. U il-front desk inni nkellmu fuq il-mulej. Ma nafx kiex jgħataw. Jgħataw għalli sekun? Għaw xaħat li ġejt nkellmek dil-ġimgħa, inti front desk ġa showroom ta' karozzi? Għaw xaħat? Għax sedentu ma nafx ġiġi, ma nafx ġiġi. U bdejt nkellmu. U bdejt li kemm ħobb jistudja fuq il-filosofija u ħobb jitgħallem.
U għetlu, għet fakkarni fit-tini Timotju kapitlu 3 vers 5. Dejjem jitalmu ma qatt ma jaslu għal-verità. Għetlu, issa wara il-filosofija kollha, fejn ħadd tasal. Għetlu f'Kolossin kapitlu 8, la tħalli l-ħadd jitqarraq bikom u jassarkom filosofiji tal-bniedem. Mela, dak il-ħin iqum l-iljun ta' tribu ta' Ġuda minn ġofija. Xi kultant jitkellem il-Pussycat, u xi kultant jitkellem il-iljun. U naqbad nitlob fuqu dak il-ħin. Ma saqsinix, ta? Ma bxej, allura għamilta bxej. U għalli men, l-għanet iċċassajtu, għax għat ma saman xaħat jitlob kif tlobni għu jizgur. Mbagħad għalli, men, ħassejt xi ħaġa ta' kont qed titlob fuqi. Ħassejt xi ħaġa. Il-preżenza tangibbli tal-Alla. Amen. Mbagħad mort narax xi 30 wara, għalli taf li bqajt naħseb fuq dak li għetli, għetlu dak huwa li dejja. Dik l-iskop. Għetlu d-dumx taħseb għax iż-żmien għaddej. Amen aħwa? Taf li Pawlu xjajtu fl-ewwel Korintin 2:5 jgħid jien ma ġejtx inxandrilkom Vanġelu skont l-erf tal-bniedem, imma bid-demostrazzjoni tal-qawwa tal-Alla biex il-fidi tagħkom ma tkunx ibbażata fuq l-erf tal-bniedem, imma tibbaża l-fidi tiegħek fuq l-qawwa li ma qawwa tangibbli. Qawwa tangibbli tal-Alla. Amen. Kemm minnkom tixxenqu għall-preżenza tangibbli tal-Alla? Żgur? Żgur? Get ready for stretching. Għalhekk ħanibdew il-Pilates. Darba l-mulej tafx qalli, smajt il-mulej jgħidli dak kliem. Għalli son, I stretch you so that I can fit in you. Tgħidli ma mhux spiritu, imma jiena fimt xi tgħidli biha l-mulej dik il-kelma. Ma iktar ma Alla jistreċjak, jiġifieri għal iktar jtitik, he wants to give you more. And I am greedy, I want more. Anybody wants more? Amen, amen. Thank you, Jesus. Hemm ċertu prinċipji fil-Bibja li bil-forsi jridu joperaw f'ħajtek biex inti regolari tesperjenza din il-preżenza tangibbli f'ħajtek tal-Alla. Trid tkun tafhom? Trid tkun taf x'inhuma daw il-prinċipji għax hemm prinċipji fil-Bibja jeżistu, Number 1, jekk taqraw l-ewwel Kroniki 5 vers 11-14, tgħidlek li wara li r-re lesta t-tempju u ġab biex jibni t-tempju nsejt li marra kien bħalissa, imma mbagħad tgħidlek minn vers 11-14, tgħidlek imbagħad ġab il-qassisin kollha, is-saċerdoti kollha, il-Leviti kollha, sewwa u bdew idoqqu u bdew ikantaw u bdew jitolbu. U l-Bibja tgħidlek li f'daqqa waħda dik id-dar, dak it-tempju intela bil-glorja, bil-preżenza tangibbli tal-Alla. Li ma baqgħux ma setgħux ikomplu jkantaw u jdoqqu. Għax imbagħad wiċċhom kien malar. Jiġifieri l-glorja tal-Alla, il-preżenza tal-Alla tant immanifestat b'qawwa li waqfu jkantaw. U bada jkantalla. X'nitalmu minn dik il-vers, minn dak il-passaġġ? Bħalma naraw fl-Atti tal-Apostli. Jissi fl-Atti tal-Apostli ma narawx biss il-qawwa tal-Alla għax kienet il-bidu tal-Knisja. Mhux veru. Ovvjament, il-bidu tal-Knisja vera, ma mhux għax il-bidu tal-Knisja kien hemm il-qawwa tal-Alla. Kien hemm il-qawwa tal-Alla apparti li Kristu weda u ma maraw qatt. Ħanilkom xemm id-differenza bejnkom u bejn l-Atti tal-Apostli. Jiena u inti irridu nagħmlu sforz intenzjonat biex ma naqgħux għall-Kristjaneżmu ta' mingħajr qawwa. L-Apostli qatt ma kienu jafu xi tfisser Kristjaneżmu mingħajr qawwa. Kif intom tiltaqgħu tmorru l-Knisja u qatt ma taraw fejqan? Le. Mela għadu jfejqa Ġesu.
Kif ġifieri immaġina Pietru jiġi jitkellem mal-pastors Malta li nofshom jew mhux iktar ma jagħmlux li Kristu għadu jfejja u jaħles mix-xitan. Inkluż assasin, u l-kleru kollu. Le aħna intom taraw nies inħelsu fi x'inhi? Aħna Kristjani da. X'tib ta' Kristjaniżmu qatt ma rajna bħalu da. Imma aħna drajna dak it-tip ta' Kristjaniżmu. U naċċettawh. Naċċettawh bħala normali. Mhuwiex normali. Mela, wieħed, għal-met jew noti, number 1. Jekk inti trid b'mod regolari tesperjenza l-qawwa tanġibli tal-manifestazzjoni tal-Ispirtu talla, trid tkun f'ordni. Trid tkun parti minn knisja f'ordni. Fid-Testament il-qadim, inkluż fil-ġdid l-Atti tal-Apostli, dejjem naraw l-ewwel Alla jilest id-dar u mbagħad jimliha bil-qawwa, bil-glorja. L-ewwel iġiba f'ordni u mbagħad jimliha. Fejn hemm id-diżordni, hemm ir-ribellioni, hemm qalb korrotta, hemm leaders kontinwament jattakkaw nies talla u jikkritikawhom. Hemm leaders li jgħidu Alla m'għadux ifejjaq dawa. Ejja River of Love. Jekk u hemm leaders li jgħidu li dil-Bibja mhux mallum, di mhux tajba llum, da mhux għalina. U jagħmlu bufem il-Bibja. Mela irid tkun hemm ordni. Anka fil-familja tiegħek irid tkun hemm ordni. Imma fid-dar Alla bil-forsi tkun hemm l-ordni jekk id-dar Alla titesperjenza l-qawwa Alla. 1. Number 2. James 4:7. Ix-xenqu għal Alla, ersqu qrib Alla u Alla jesqa' għalejkom. Irid tkun hemm poplu jixxenna għal Alla. River of Love. Jekk inti trid tkollok garanzija li tara l-glorja tal-Alla u qawwa tal-Alla kontinwa, u jekk aħna ħanġorru il-revival ġo pajjiżna li hekk ħajsir, iktibha qed ngħidilkom jien. Revival ħajġorru River of Love. Imma anke jekk jibda, mhux ħajbqa' hawnhekk irid jinfirex ma' Malta għawdex. Sewwa? X'irid ikun? Ikun hemm poplu kontinwament imxennaq, jixxennaq għal Alla. Amen? Thank you, Jesus. Number 3. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 9, morru wara wadi. Atti 9. Qed tieħdu pjaċir? Thank you, Jesus. Atti kapitlu 9. Acts 9:31. Grazie Spirito Santo. Hallelujah. Jesus. Hawnhekk l-Iskrittura tgħid isimgħu x'kien hemm fl-ewwel Knisja. Għaliex waħda mill-prinċipji li kienu esperjenza u l-qawwa Alla b'mod regolari. Il-Knisja kienet fis-slim fil-Ludija u fil-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem isma'ha fil-biża' tal-mulej u tiżdied fil-għaqd tal-għajnuna bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. X'kienet xi ħaġa komuni fil-poplu tal-ewwel Knisja? Kellhom il-biża' Alla. Nies li jimxu fil-biża' Alla. Amen? Il-biża' Alla u l-onur. I love the message of honor. Għandi ħafna messaġġi fuq l-onur morżimawhom. Il-ktib tal-Lut kapitlu 11 kollu, mhux ħanti konverġijiet kollu. Morru waraw sensila lista ta' nies li esperjenzaw il-qawwa tanġibli Alla. X'kienu dawn nies? Nistafidi. Aw Malta u barra Malta taf x'issir? Intom jaqgħu il-poplu tal-fidi? Għaliex intom il-poplu tad-dubju? Kapiex aħwa? Iva jina raġel tal-fidi. Għax mingħajr il-fidi
ma tistax toġob lill-Alla. Waħda mill-prinċipji. Amen. Punt 5. Jekk trid tesperjenza, speċjalment qed titkellem issa għall-knejjes. Il-qawwa tal-Alla, il-Knisja kontinwament trid taħdem fl-armonija u fl-unità. Fi Ktieb tal-Apostli kapitlu 2 tgħidlek li l-Knisja kollha kienu f'unità fuq bil. F'unità. Amen. Għad ma tista' tesperjenza l-preżenza ta' manifestata tal-Alla u tibqa' l-istess. Aħna naraw l-Alla jimmanifesta fin-natura, inkluż meta naraw fenomeni bħal meta x'jagħmel Alla fin-natura, fir-riħ, fil-tander, il-sajjetti, fil-rainbows, fil-beraq. Fejn anka l-Iskrittura naraw vuċi tinstema mis-sema. Fejn naraw ukoll l-Iskrittura twiegħed li Alla il-preżenza tiegħu timmanifesta f'ħolm, viżitazzjonijiet, viżjonijiet. Meta naraw l-istorja ta' Mosè, naraw kif kellem l-Alla lil Mosè. Siġra taqbad. Meta Alla tkellem u nqeda b'Xedrak, Mixek u Abednego, ġo forn nar. Meta Alla manifesta l-preżenza tiegħu u qasam baħar quddiem Mosè u l-poplu Ebrej. Alla manifesta l-preżenza tiegħu u l-qawwa tiegħu fuq Monte Karmeli, Elija l-ewwel Kislaten 19. U Alla ġi glorifikat, Elija ġi onorat u l-profeti folots ta' Baal ġew distrutti. Meta aħna River of Love, ismawni aħwa, meta l-attakki tal-għadu jkunu minn barra, River of Love ħajaspandi, jikber u jimmultiplika. Għax Alla għamel prinċipju u li ma ħajbidlu ħadd. Allura jġiel ukoll li l-dewwa tiegħu u tiegħek jaħdmu għalik u għalija. Biex kull pjan li l-għadu jġib kontra tiegħek, Alla jgħidlek disħab kif ħanpattililhom u ħanpattililek. Lilek ħankabrek, ħanwessalek il-bibin iktar, ħanespandik, ħanġib iktar nies lejn Kristu, halleluja, u iktar ma jagħmel l-għadu kontra tiegħek kollu iktar inkompli ndawru għal ġid tiegħek. Ara kux qed jiġri. Imma x-xitan għalkemm huwa wise, però mhux iktar wise minna għax aħna għandna moħħ Kristu. Amen. Għandu naqgħu wisdom, imma għadu ma tallem xejn. Għadu ma tallimx li iktar ma jattakka n-nar talla, iktar n-nar talla jifirex. Alleluja. Amen. Grazzi mulej għal-pupazzi tad-demonju. Imma jalla l-mulej kollu ħnina u jalla jaraw u jirċivu ħnina talla, ħalli jduqu it-tjubija tal-mulej. Amen. Grazzi mulej. Il-preżenza talla tikber u kif jgħidu bil-Ingliż, it can intensify. Eżiz aħu għanilkom aħu. Tgħidu li, number one, mhux bil-fors kull min jaqa' taħt kull min jirċivi bil-fors li jaqa'. Sewwa nagħmlu ċar rotonda. Mhux għax inti taqa' taħt jitolbu għalik u taqa' bil-fors waqajtax il-preżenza talla, għaw min jaqa' għax irid jaqa'. Imma ħafna drabi meta l-preżenza talla tkun vera intensiva, ġismek ma jiflaħx għaliha, allura taqa'. Għalhekk ta' jgħidula il-glorja talla tkun tqila fuq ġismek u inti taqa'. Issa, jiena kemm il-darba talbu fuqi u l-biċċa kbira ma naqax. Imma kien hemm drabi fejn ġri talbu fuqi u kull ma ġo ġismi ġiet imreda. Bis-sejda ngħidilkom. Kien hemm nies li naħseb li ħajtiru u baqgħu statwa. U kien hemm nies li ġew qalu lina żgur mhux ħanaqa u taru. God is funny. He likes to joke sometimes. Niftakart nejn in-nies. Qalu li ħaniġu naraw x'tagħmel int. U ġew. Qalu li jien minix ħanaqa qed ngħidlek. Ma qed ngħidlek aqa'. Man,
L-ewwel wieħed li niżel, bum! Ara daqqa mhux ħajqa. Biex mbagħad il-mulej taħ viżjoni, kellmu u qallu x'għandu jagħmel. Xi kultant il-mulek jkollu jagħmel dan. Għax peress li ħafna minna maħniex kapaċi nisimgħu waqt li aħna mqajmin, allura jipprova jikkonkjana kif jgħidha bil-Malti. Sewwa biex jipprova jkellmek u tisimgħu. Jinnokjak, ħalli tisimgħu fl-aħħar. Amen. Bis-serjetà ngħidilkom. Thank you Jesus. X'joqtol il-preżenza t'Alla? X'joqtol il-preżenza tanġibli t'Alla? Illum ħan ipprovedizza fuqkom River of Love. F'isem Ġesu Kristu. Taħdin il-preżenza hawnhekk li hawn tanġibli f'dan il-post. Li daw kollha li ħatmorru fit-toroq. Il-preżenza t'Alla tkompli tiżdied fuq ħajjitkom. Tiġi intensifikata fuq ħajjitkom u l-mirakli u l-fejqani jiżdiedu u tibdew taraw in-nies jinħelsu fit-toroq mid-demonji. Hekk jkun f'isem Ġesu Kristu. In Jesus' name. Amen. X'toqtol il-preżenza t'Alla. Ifmuni meta ngħid hekk, right? Ħadd ma jista' joqtol lil Alla, right? Imma ġifieri x'jillimita, x'waqqaf il-preżenza t'Alla. Id-dnub. Xi ġifieri d-dnub? Jiġifieri Alla mhux iktar b'saħħtu mid-dnub. Iva, imma tittindem. Jiġifieri once li jkun hemm id-dnub it-tollerat. Il-preżenza t'Alla titilek. Moħħkom għawisa, ħalli nitkellmu naqra mill-lat teoloġiku. Mill-lat teoloġiku, jekk int Kristjan, il-preżenza t'Alla fik tibqa' hemm. Imma l-preżenza t'Alla fuqek titlaq. Qed tifhmu d-differenza? Amen? Jiġifieri jiena mhux qed nitkellem issa fuq il-preżenza t'Alla omnipreżenti jew il-preżenza jekk inti verament iwet miġdid u qed fettilek tieħu side street biex tmur naqafan. Sewwa, qed nitkellem issa għal preżenza tanġibbli t'Alla dik li verament meta timxi ma' Kristu int il-preżenza t'Alla tħossha fuqek u n-nies iħossuha fuqek anke madwarek. Bis-sejjed nilwa. Sewwa, issa, imma jekk jiena ngħix fi dnub u nittollera dnub, u dnub mhux bil-fors pornografija għalkemm ħażin, jew adulteru ħażin. Għodu attenti, il-ġimgħa l-oħra nitkellim fuq qalb safja. Jekk trid tibżoq il-preżenza t'Alla u tbeda minnek 7 mil il-bogħod, żomm qalbek korrotta. Żomm in-nuqqas ta' maħfra. Żomm il-odju. Bye bye presence of God. Amen. Mela ħaġa oħra li tista' tillimita jew tnaqqas jew nkella tnikket il-preżenza t'Alla minn fuqek. Meta jiena u inti nimxu fil-mistħija. Mistħija ġifieri shame. Kundanna, meta nimxi fil-kundanna, condemnation. Issa ħanilkom xi ħaġa hawnhekk. Ta' spiss jiena ntaqa' ma' nies u jgħiduli dal-kliem ara, nammirak pastor għax ma tibżax. Infatti ma jafux li nibża ħafna minn Alla. X'ġifieri tibża minn Alla? Jiġifieri il-biża tiegħi mhux għall-infern, għax jinsalvat bil-grazzja t'Alla permezz ta' Kristu Ġesu. Nibża li ma nwettaqx dak li Alla sejjaħ li biex nagħmel. Mhux mill-bniedem nibża. Nibża li ma naċevolax f'dak li sejjaħ li biex nagħmel Alla. Mhux il-każ għax inħoss u nemmen li dak li Alla sejjaħ li biex nagħmel qed nagħmlu. Sa mhux ngħidlek jiena perfett, far from it, imma qed ngħidilkom hija di. Il-bniedem t'Alla vera li jrid jesperjenza il-preżenza t'Alla kontinwa għal dawk li intom tgħidu li għax jiena nibża nitkellem. Li hu kont minnek indawwara. Nibża ma nitkellimx. Taf xejn l-Iskritturu? Li intom li tafu l-verità u ma xandruwix, Alla jżommok kontabli. Għax bżajt ngħidlu għax jieħu għalih. Mela ma bżajtx minn Alla għax Alla jieħu għalih ukoll ta'. Wara li s-salapu sar ikkupaljat għalik.
minn dik ibża. Għax tax imbagħad xejn Ġesu, jekk intom tistħu minni, jien ukoll nistħi minnkom. Ibża, mhux mill-bniedem. Jekk inti timxi fil-biża' tal-Alla, l-ebda bniedem ma jista' jmissek. Amen. Self-consciousness. Isma'w neħwa, ma tistax tgħix Kristjan bil-qawwa tal-Alla moħħok fejk innifsek. Le. Inti tkollok moħħok fi Kristu. Amen. Iktar ma tkun moħħok fik innifsek, iktar inqas ħajkun moħħok f'Alla. Amen. Mlebda innifsek ma jista' jinstab fil-preżenza tal-Alla. Id-dnub joqtollok il-ġuħ lejn Alla, l-preżenza tiegħu. Neħħi kull aġenda tiegħek innifsek. U iktar ma tixxenna għalih biskop apposta għal Alla, iktar Alla fil-ħajja tiegħek, ixxenna biex tersaq lejh kull jum u imxi fil-biża' tiegħu. Fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 10 vers 3. Xi ħaġa li Alla jgħid hija di. Għal dawk li jridu jersqu lejja, jridu jqisuni bħala qaddis. Ġifieri, listen, thank God jiena u inti nafu lil Alla llum bħala missierna. But although he is Father, he's not Father Christmas. He is Father God. Meaning, I come into the presence of God with reverence. Mux għaw ras, jow dak ten fuq. Dak jow ignoranza, jow arroganza. L-ignoranza jittollera, l-arroganza ma jittollera hi. U fl-axħar, eża saħwa, jina u inti biex vera nimxu fil-prezenza tal-la kontinwa, iridu neħixu bil-fidi. Iridu neħixu b'qalb pura. Fil-ktib ta' Atti 5:15 naraw kif il-prezenza tanġibli tal-la fuq Pietru, x'għamlet il-prezenza tanġibli tal-la? Biddel tiegħu fiq un-nies. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 9 naraw il-Pawlu minn ħwejġu, ħadulu biċċiet minn ħwejġu, u l-preżenza tanġibli tal-la fuq ħwejġu, il-Bibja tgħidlek fejn qed in-nies, u inkluż kien hemm nies inħelsu minn spirti. What a mediocre Christianity we have accepted and tolerated. Fl-Atti tal-Apostoli il-manifestazzjoni di preżenza tal-Alla fil-kamra ta' fuq xrajna lingwi soprannaturali, professiji u nies jikkonvertu kif semaw jitkellmu bil-lingwi jipprofetizzaw u jollu lill-Alla. U tbiddel poplu minn biżgħat, imbeżza minn poplu b'kuraġġ u bla biża'. Eża saħwa? Jiena u inti, jekk jiena u inti ma nidrux differenti mill-qbija ta' Malta, you are missing it. Meta xi ħadd jgħidlek, jekk inti tmur ix-xogħol u taħdem x'imkien u għadhom ma jafux li int Kristjan, jista' jkun għax m'intix Kristjan. Kull ma inti tiġi l-fellowship. Ma konx naf li dak Kristjana, dak Kristjana, ma konx naf. Ma konx, mela sorry ta' forsi mhux Kristjana li. Għax Mose qal, Mulej, jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna, x'differenza hemm bejni u bejn nies tad-dinja? Mela jiena u inti rridu nidru, nitkellmu, nimxu, naġixxu differenti u l-preżenza tal-Alla tinħass u tidher u hija evidenti fuq ħajjitna. Għal dik jiena u inti msejħin. Alleluja.
Glorja l-mulej. ħafna Kristjani, mexxejja, knejjes, tqarqu b'ħafna nies, inkluż nistalla, għax ippreżentaw Vanġelu tat-teoriji minn flok Vanġelu tal-qawwa talla. U b'evidenza, Pawlu l-Atti tal-Apostli 8 tgħidlek, u intom tirġifu qawwa u tkunu xhieda, evidence producers. Xhieda ta' Kristu ħaj u rxoxt. Amen. Baxxi rasek, tkellem mal-malej. tkellem mal-mulej. Alla kelmek il-lejla? Il-mulej kelmek il-lejla? Intom fuq YouTube u Facebook. Alla kelmek il-lejla. X'tip ta' kristjanizmu qed tittollera? Għandu x'jaqsam jiġbaħ la kristjanizmu tal-Atti tal-Apostli. Għax dik hija l-blueprint la Ruma, la l-Amerika, la ċina. Il-blueprint hija knisja mimlija bil-preżenza tanġibli talla u bl-aktar mod evidenti differenti mill-kumplament tad-dinja. Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli kapitlu 4 u 5 tgħidlek hemm passaġġ tgħidlek in-nies kienu jżommuhom fi stima għolja għax kienu jafu li Alla huwa magħhom. Lejla inti qiegħed hawnhekk tisma' l-kelma t'Alla. Forsi hawn minnkom ġodda tqul hawn minnkom ġodda għall-ewwel darba. Jekk inti da ġdid, dan huwa l-Kristjaneżmu. Dan huwa l-Kristjaneżmu li Kristu kellu f'moħħu meta bena l-Knisja tiegħu fuq din l-ard. Xejn inqas, iktar minn hekk iva, ma inqas qul li le. Għandek ġuħ għal-mulej, tixtieq tersa iktar lejn mulej, tixtieq issir tafu iktar fil-ħajja tiegħek. Jekk int kuntent u sodisfatt fejn int, dal-messaġġ mhux għalik. Dal-messaġġ huwa għan-nies li jridu iktar. Għan-nies li għandhom iktar ġuħ u għaċċa l-Alla. U li jridu jkunu dak il-poplu li jġorru il-glorja ta' Alla fuq ħajjithom tanġibli. Biex kull fejn jmorru, kull fejn jidħlu, l-atmosfera tinbidel bil-preżenza tagħhom għax il-preżenza ta' Alla hija fuqhom. Għaw xi ħadd illejla li pastor illejla nixtieq nibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Irid nibda bidu ġdid. Irrid nesperjenza għal Ġesu Kristu ħaj. Mhux reliġjon u laqqas Ġesu tat-teoriji. Ġesu ħaj. Ġesu Kristu rxoxt. Ġesu li biss temmen fih u tisma' bih fit-teoriji imma li nesperjenza. Jekk inti għadek m'intix ċert li jekk inti tmut illejla. U lek tmut, u la tmut, għax darba ħad tkun. Tmur il-ġenna, tmur ħdej Kristu, jekk m'intix ċert, tista' tkun ċert. Billi inti tindem taraf li ma tistax issalva lek innifsek u għandek bżonn salvatur. U mingħajr Kristu int mitluf, int min int. Mhux reliġjon, relazzjoni ma' Ġesu. Relazzjoni ħajja ma' Ġesu. U jekk inti l-dal Ġesu tgħidlu mulej aħfir li d-nubieti, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani. Jekk dal-persuna hija int, illum tista' tikteb ismek fil-ktib tal-ħajja tal-ħaruf tal-Alla. Tkun salvat, nubietek kollha maħfura. Nubietek jinħasslu. Alla ma jibqax iħares lejk b'kundanna, ma jħassek ħares lejk b'imħabba u għozza. Għax lil min Alla jħobb u għal dak li ħabb il-libnu. Jekk tħobb il-liben Alla, Alla jħobbok. Jekk tirreġetta l-liben Alla, Alla jirreġettak. Għaw xi ħadd il-lejla għall-ewwel darba. Tgħidli pastor illum nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu u nibda ħajja ġdida ma' Ġesu għolli dejk. Għaw xi ħadd tolli dejk. Tixtieq issalva. Għolli dejk. Grazzi Ġesu. Irridek kun taf x'ħad tagħmel il-lejla. Il-lejla ħatmut.
عليك النفسك. حتبدأ حياة جديدة، حياة اكيتانتي، حياة تقوى، حياة محبة، حياة الجراتيا. هاليلويا هاليلويا. جراتسي مولاي. هاليلويا. الكوشة خلى كاروتسا نيسان فوق برا JCQ يبدأ. بليز مرجع القوة ملاي. كل خط تقوم بالبفقة. انتم فوق فيسبوك ويوتيوب. يكوشة خط الليلة تقول لباسترا ينا عندي بزون فيقان، عندي بزون انهلس تطلعش قبل ما تفيق. جسو هو بريزنتي تنجيب لي البريزنسة الأداء. كل خط يدي الطلبة ورايا ده وكل اللي ليتوا يديكم يو سبوستو ليتوا يديكم. انتم فوق يوتيوب وفيسبوك ايدوا الطلبة ورايا من قلبكم ده وكل اللي ليتوا يديكم ده وكل اللي الأول ضربة تاتي حياتك كريستو تبدأ حياة جديدة. كريستيانيزمو فيرا مش ريليجيون. محكمة بوجي يدك قلبك واحدة ايد واحدة فوق قلبه ووراي يد الطلبة يقول له مسي قديس جراتسي تا ابنك جسو، جراتسي تا اللي حبيتني، اغفر لي ذنوبيتي، اعطيني جسو حياة جديدة، عندي بظنك في حياتي. نيت ايفا ليلك مولاي ونيت ليل الذنوب نيت ليل الديمونيو. جسو انت اللي بنت على الحي متالية فوق الصليب وما تلت يوم انت رشاشتايد برمست على الموت والقومين تياك اللومين سالفات. دان مش بالصحة تياي اما بالصحة تياك مولاي. ارتنيش عليك شي ضربة هنيجي قدينك ورد نكون سالفات وابارت اللي نكون سالفات مولاي ارتنيش عليك. اريد نوتق البيان اللي انت عندك في حياتي ما ريتش نخلي منو تخرى في حياتي وزاني على الجلوريا تياك. جراتسي مسي اللي سمعتني امليني اسا ستيس بالسبيرتو سانتو على الجلوريا تياك مسي امين. كل حد يقول لي ده المولاي كان عندك بزون فيقان هنطلب عليك اسا ستيس. يك انت عندك بزون فيقان هلسين فوق يوتيوب تلفزيوني فيسبوك هنطلب عليك. يك عندك بزون شمكين فيقان يكاو شغلات عندك بزون خلسين شغلات للديمونيو يلك يعكسك إلو يبرسك في اسم جيسو كريستو الليلة تنخلص إسا ستيس. القوة المولاي تبدأ تمسك وتمانيفستا فوقك إسا ستيس. البرزنسة تلا إيا ريالي ويا تنجبلي مولاي قديس. جراتسيتا كل مرة وراجل طفل وطفلة لياو برزنتي ياو. جراتسيتا داو كلها فوق يوتيوب فيسبوك وتلفزيوني اللي عندهم بزون البرزنسة تنجبلي تياك مولاي. نبات الكلمة قديشة تياك بخال ما انت تايد في الكلمة وبالقوة تاع جيسو كريستو بالقوة تاع الاسبريتو سانتو يكون انفيق تكون مفيقة. نيخو اوتوريتا فوق كل سبيرتو تاع ديفيناتسيوني كل سبيرتو تاع السحر كل سخطة اللي أجت مستقرة فوق حياتك نكسرها إسا ستيس في اسم جيسو تنزلت ونديكيرا فيقان حية حلسين صحة في اسم جيسو كريستو. جيسو يحبك جيسو عنده بيان على حياتك كومبلي وتا البيان تاع المولاي. القوة تاع الاسبريتو سانتو تنزل فوقك فين انت فوق يوتيوب فيسبوك تلفزيوني. القوة تاع الاسبريتو سانتو تنزل فوقك اسا ستيس فين انت هونك بريزنتي. كون مفيق في اسم جيسو كريستو كون مفيق في اسم جيسو كريستو بالقوة تاع جيسو وبرمس تاع الجهة تياو انت مفيق. ابدا رنجاتس المولاي اسا ستيس الفيقان ايام فخر المولاي. يس لورد مايكروفون بليز. And worthy to be praised. You're the Lamb upon. Come on, let's sing it to him. The throne. يا كاب جون شغات عندك بزون يطلبوا مية كيسة ستيس تستطيع ياونك نطلبوا مية كيسة سوا. We lift our voice in praise. You're the Lamb upon the throne. عندهم كل اللي عندهم فيسبوك ويوتيوب
il-paċi magħkom, narawkom hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10. Jekk dal-messaġġ birkek ix-xerjaħ, mur ix-xerjaħ mal-ħbib tiegħek, ma dawk kollha li qed ifittxu għandhom laċċa l-verità. Ipija l-paċi miegħek il-mulej birkek u ejja wejdilna x'għamel miegħek il-mulej. Wara dal-messaġġ, il-paċi magħkom, God bless you, YouTube u Facebook. Hallelujah, għadu ġemxi bakbira l-mulej.